Matul l-ewwel 4 xhur tal-pandemija, il-Gvern alloka 180 miljun euro f'għajnuniet u benefiċċji li minnhom se jibbenefikaw madwar 100,000 ħaddiem u 17,000 kumpanija jew self-employed. Il-Gazzetta kulħadd irrapportat li din l-allokazzjoni se tkompli tikber la darba l-benefiċċju prinċipali tal-wage supplement se jiġi estiż għal 3 xhur oħra. Fil-fatt, l-iskema li minna ġew approvati aktar minn 96,000 talba assorbit 89% tal-fondi pubbliċi, ekwivalenti għal iktar minn 160 miljun euro. Bekk, din tista' titqies bħala l-akbar miżura li jgħinet diversi ħaddiema u negozji li kellhom jalqu u li issa ser tkun ta' sostena għal faxxa oħra ta' ħaddiema li ma kinux koperti fl-ewwel allokazzjonijiet. Dan fil-waqt li pensjonanti u studenti rreġistrati ma' Jobs Plus sa mid-9 ta' Marzu li għadda wkoll jistgħu jiġu kkunsidrati għal benefiċċju. U jippreżenta d-dokument qabel il-budget il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna ta' rendikont tal-miżuri li tħabbru waqt il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika f'Ġunju li għadda u li bih il-pagi u s-salarji żdiedu b'55 miljun euro meta mqabbla mal-2019. Apparti hekk, 13 il-kumpanija u 200,730 negozju żgħir u medju ibbenefikaw mill-Interest Subsidy Scheme. Il-kulħadd irrapportat ukoll li iktar minn 1,130,000 euro ġew allokati għal-lif tal-kwarantina, filwaqt li ftit iktar minn 600,000 euro ġew investiti f'sistemi ta' teleworking. Fl-istess ħin, aktar minn 17 miljun euro ġew allokati għal diversi miżuri soċjali. Fost oħrajn, aktar minn 4,500 talba kienu approvati għal benefiċċju tal-ġenituri li tammonta għal aktar minn 10 miljun euro. Filwaqt li aktar minn 2,000 talba ġiet approvata għal benefiċċju addizzjonali tal-qatt. Il-Ministru Cicluna sostna li l-Gvern ser ikun prudenti u jippjana budget b'mod għaqli, filwaqt li jkompli jinvesti fil-prinċipji li fuqhom imsejsa l-viżjoni ta' dan il-Gvern. Il-kulħadd temmettejt li pajjiżna jinsab f'pożizzjoni tajba li jirkupra sew fid-dawl tal-imxija, tant li jumbassar li Malta tara tkabbir ta' 6% fil-prodott domestiku gross li għamel tajjeb qed tnaqqis li seħħ tul din is-sena.